Immaġinak tkun ġo karozza u tibda taqbad. Fil-garaxx ta' warajja u karozza illi nħakmet minn nirien waqt li kien hemm il-passiġġieri ġo fiha. Murna nitkellmu ma' Gina Buġejja li flimkien ma' 4 persuni oħra fosthom tifla ta' 11-il sena kienu f'karozza tat-tip Peugeot 407 meta fit-2 ta' Jannar il-karozza nħakmet minn nirien waqt li dawn kienu qegħdin fiha. Gina li kienet passiġġiera fil-karozza tirrakkuntalna x'ġara. Konna 5 fil-karozza, mixin fi triq il-main road fil-pront raġel ta' sit ta' garaxx tal-karħajjer għalinna li ħireġ in-nar, aħna ma ndunajniex minn taħt minn fejn ir-rota. Waqaf ix-xufier, panikjajna dak il-ħin, it-tifla bdiet tibki, nżilna niġru, anka jiena ħadna xokk. U bdejna naraw in-nar ħireġ minn taħt il-bonit. Dan ir-raġel l-istess li għalinna offrinna il-pajerin. Użawh għal xejn, għax imbagħad in-nar beda jiżdied ovvja. Il-karozza tfewa ma xorta baqgħet taqbad. Mbagħad waqfu ġiex tirġiel b'Land Rover u offrewna l-pajerin tagħhom. U ġifieri għal xejn għax in-nar iktar beda jiżdied, beda ġejja daħna sewda. Il-karozza ħadet in-nar fit-triq George Borg Olivier fil-Mellieħa. Meta kien seħħ l-inċident persuni li kienu tkellmu ma' dan l-istazzjon qalu li kien diffiċli biex il-membri tal-Protezzjoni Ċivili jaċċessaw it-triq fejn kienet qed taqbad il-karozza. Dwar dan tkellimna ma' Gina. Xi ħadd ċempel il-fire engine u bdejna nisimgħuha ġejja u narawha fit-tarf ta' triq. It-tela l fuq imma ma tistax tgħaddi, ovvjament bit-traffic li kien hemm. Imma il-fire engine weħlet hemm fuq kien hemm ġiex basis għax qalulna tal-fire engine stess li mbagħad niżlu jikkontrollaw it-traffic huma seta' kollu konsegwenzi iktar ħafna gravi dan l-aċċident. Nagħtu mod il-karozza splodiet. Hemm ħafna ħwienet f'dik it-triq, karozzi għaddejjin. Il-filmati juru l-ħsarat estensivi li ġarbet il-karozza li nxtrat minant persuna oħra 3 ġimgħat biss ilu. Mario Frendo, għal Net News.